Grupp ta' studenti flimkien mal-letturi tagħhom fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS kisbu riżultati pożittivi ferm brabta mal-parteċipazzjoni tagħhom f'kompetizzjoni internazzjonali tal-arti kulinarja f'Rimini fl-Italja. Abigail Mikallef, Henrika Gallia u Nirvana Falzon għamlu modelli ta' ċokolata li niżlu tajjeb ferm għal-ġurija internazzjonali buħut minnhom saħansitra huma ġurija fil-programm televiżiv ta' fama mondjali MasterChef. Tkellimna ma' Jimmy Aquilina li huwa wieħed mill-letturi tal-istudenti. Bdejna fawissu meta tkellimna jienu sħab il-letturi jekk konniex lesti preparati biex nidħlu għaliha. Minn hemm beda l-proċess ġifieri għażilna l-istudenti u minn Ottubru bdejna l-proċess ta' training għax konna nafu li dinja mhux just competition li just ħanamlu platt wieħed jew tnejn, fis-sens hija bbażata fuq jumejn. Ma' 10 sigħat kull ġurnata, so hija intensiva. Waħda mill-istudenti tkellmet magħna dwar l-esperjenza tagħha li anke komplet issaħħaha fil-vjaġġ edukattiv. Kienet biżżejjed ta' dak l-istudju kollu li għamilna u l-livelli konna u l-livelli trenjajna kienet esperjenza li żgur ma konniex ħanirċivuha milli kieku bqajna hawnhekk l-iskola u nkomplu bil-lezzjonijiet normali. Kienet esperjenza li ġipprovduta mill-iskola li għenitna ħafna kemm fil-karriera tagħna personali u kemm biex fit-tagħlim tagħna biex inkomplu nevalwaw l-iskills tagħna l-qudiem.